Jinsabu fi stadju avvanzat in-negozjati biex l-Iskola Medika ta' Barts li hija bbażata Londra tiftaħ ukoll f'Għawdex. Il-pjani huma biex din l-iskola tkun biswit l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Enerġija Konrad Mizzi spjega li n-negozjati bdew madwar 10 xhur ilu b'Memorandum of Understanding. Il-Ministru Mizzi żied li dan il-proġett se jkun ta' benefiċċju għall-qasam mediku Malti. Nkunu qed inġibu skola ta' reputazzjoni internazzjonali ġewwa l-Gżira ta' Għawdex bil-vantaġġi tagħha kollha ekonomiċi li nkunu nistgħu niżviluppaw aktar il-Gżira ta' Għawdex u nattiraw iktar talent li Għawdex. Kif ukoll studenti internazzjonali li jkunu qed jgħixu ġewwa l-Gżira ta' Għawdex. Din l-iskola medika bi tradizzjoni twila fl-Ingilterra se tkun qed toffri tagħlim u taħriġ għal tobba barranin li jiġu f'pajjiżna biex jistudjaw. Il-President ta' Malta Mari-Louise Koleiro Preka żaret l-iskola ta' Barts ġewwa Londra flimkien mal-Ministru Mizzi. Hija faħret dawn in-negozjati u qalet ukoll li Malta huwa l-post ideali biex isir investiment bħal dan minħabba l-pożizzjoni ġeografika tagħna bejn il-kontinenti. Barra minn hekk hija tkellmet dwar il-vantaġġ tal-għarfien li pajjiżna għandu fuq kulturi differenti. Fid-diskors tiegħu Mizzi wiegħed l-impenn tal-Gvern Malti għal dan il-proġett. Id-dekan tal-Iskola ta' Barts, il-Professur Anthony Warrens, qal li proġett bħal dan se jsarraf f'ġid tal-Malta.